Lodwa tajba, illum l-erba' 22 ta' frar il-Knisja tagħti bidu għall-40 jum tar-Randan imqaddes. Nilqakom għal din il-quddiesa tal-erba' tal-Irmiet bir-rit ta' tberik u tqejjid tal-Irmiet mill-Knisja ta' Sarrija fil-Furjana. Imexxi l-Arċisqof Charles Cicluna. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Aħna nibdew ir-Randan imqaddes ejjew nitolbu l-mulej li din il-mixja li hija wkoll ir-rebbija ta' ruħna twassalna biex flajt il-kbir inġeddu l-wedid tal-Magħmudija, niċċelebraw f'ħajjitna il-maħfra, ir-rikonċiljazzjoni ta' Alla u nirċievu tqarribin imqaddes b'devozzjoni kbira. Nitolbu. Għatina mulej li nibdew bis-sawm imqaddes it-taħriġ għat-taqbida tagħna bħala dixxipli ta' Kristu. Ħalli nitwettqu bil-qawwa tar-rażan u nissiltu tajjeb kontra l-ispirti tal-ħasen. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Profeta Ġoel. Dan jgħid il-mulej: Erġgħu duru lejja biqlubkom kollha, bis-sawm, bil-biki u bl-ilfieq. ċartu qalbkom u mhux ilbieskom u erġgħu duru lejn il-mulej Alla tagħkom. Għax hu twajjeb u ħanin, tqil biex jinkorla u kollu tieba u jisobih għal ħażen. Min jaf jerġa' x'jibdielu jisobih u jħalli barka warah, offerta tal-ikel u tax-xorb lill-mulej Alla tagħkom. Doqqu tromba f'Sion, ordnaw sawma, sejħu laqam qazza, iġbru l-poplu, qazzu l-ġema, għajtu x-xjuħ, iġbru tfal u trabi tal-ħalib. Ħajoħroġ l-arus minn ġo kamartu u l-arusa mill-kmajra tagħha. Bejn il-portiku bejn l-artal ħajibku l-qassisin għaddejja tal-mulej u ħajjgħidu: ħenna l-poplu tiegħek mulej u la tħallix il-wirt tiegħek jaqgħażżeb liħ u jiġi fil-sien il-ġnus. L-għala għandu jingħad fost il-popli fejn hu Alla tagħkom u l-mulej ġiet wejra għall-art tiegħu, għader il-poplu tiegħu. Il-kelma tal-mulej irroddu ħajr lill-Alla. O Alla, ħenna lina għax dnibna, flimkien o Alla ħenna lina għax dnibna. Ikollok ħnina minni o Alla fit-tjubitek, fil-kobor tal-ħnina tiegħek ħassar ħtijieti, aħsinni kolli mill-ħtija tiegħi, naddafni mid-dnub tiegħi. Flimkien o Alla ħenna lina għax dnibna. Għax jien narafhom ħtijieti, id-dnub tiegħi dejjem qudiemi, kontrik biss jiena dnibt u dak li hu ħażin f'għajnejk għamilt. Flimkien o Alla ħenna lina għax dnibna. Oħloq fija qalb safja o Alla u spirtu qawwi ġeddet fija. La twarrabnix minn quddiemek, tneħħix minni l-ispirtu qaddis tiegħek. Flimkien o Alla ħenna lina għax dnibna. Rod li l-għena tas-salvazzjoni tiegħek u bi spirtu qalbini wettaqni. Iftaħ li xuftejja Sidi
u fommi xandar it-tifħir tiegħek. Flimkien, o Alla, ħenna lina għaġnibna. Qari mit-tieni jittra ta' San Pawla Apostlu lill-Korintin. Ħuti, aħna nagħmluha ta' ambaxxaturi ta' Kristu, bħalli kieku Alla stess qiegħed isejjaħ permezz tagħna. Nitolbu fuq li nitolbu f'ġieħ Kristu. Ħallu lil Alla jħabbibkom miegħu. Dak li ma kienx jaf x'inhu dnub, Alla għamlu dnub għalina, sabiex aħna nsiru fih ġustizzja ta' Alla. La darba qegħdin naħdmu flimkien ma' Alla, aħna mela inħeġġukom biex ma tirċevux il-grazzja tiegħu għal xejn. Għax hu jgħid fi żmien it-tajjeb smajtek, f'jum is-salvazzjoni entek. Araw, issa hu iż-żmien tajjeb, araw, issa hu jum is-salvazzjoni. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajr minn Illum la twebsux qalbkom, iżda issimgħu leħen il-mulej. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Qisu li l-emil tajjeb tagħkom ma tagħmluhx għal wiċċ in-nies biex tidhru qudiemhom, għax inkella ma jkollkomx ħlas mingħand missierkom li hu fis-smewwiet. Mela meta tagħmel karità tmux iddoq it-trombi quddiemek kif jagħmlu dawk ta' wiċċ ieħor fis-sinagogi u fit-triqat biex in-nies tfaħħarhom. Tassew ngħidilkom li l-ħlas tagħhom ġa ħaduh. Iżda int meta tagħmel karità, idek ix-xellugija m'għandix tkun taf x'inhi tagħmel lill-leminija biex hekk il-karità tiegħek issir fil-moħħbi u missierek li jara dak li hu fil-moħħbi iroddlok hu. U meta titolbu tkunux bħal dawk ta' wiċċ ieħor, għax dawk iħobbu joqogħdu jitolbu bil-wieqfa fis-sinagogi u f'salib it-toroq biex jidhru quddiem in-nies. Tassew ngħidilkom li ħlas tagħhom ġa ħaduh. Iżda int meta titlob, idħol fil-kamra tiegħek ta' ġewwa, agħlaq il-bieb warajk u itlob lil missierek li hu fil-moħħbi u missierek li jara dak li hu fil-moħħbi iroddlok hu. Meta ssumu tqarsux wiċċkom bħalma jagħmlu dawk ta' wiċċ ieħor, għax dawn ikerħu wiċċhom biex quddiem in-nies jidhru li huma sajmin. Tassew ngħidilkom li ħlas tagħhom ġa ħaduh. Iżda int meta tkun sajjem, idlek xarek u waħsel wiċċek biex mhux quddiem in-nies tidher li tkun sajjem, imma quddiem missierek li hu fil-moħħbi u missierek li jara dak li hu fil-moħħbi iroddlok hu. Il-kelma tal-mulej. Fil-bidu ta' dan il-qaddes il-mulej jipprova jfehmna li dak li se nagħmlu f'din il-mixja qaddisa m'għandniex nagħmluh biex nidhru jew għal wiċċ in-nies. Isemmi tliet aġġeġġjamenti importanti ħafna f'din il-mixja tar-Randan. Isemmi il-karità, isemmi it-talb u jsemmi is-sawm. Dawn huma tliet ingredjenti ta' din il-mixja tar-Randan li jekk jiġu mill-qalb ta' kull wieħed waħda minna huma mixja sabiħa ta' konverżjoni u ta' tiġdid. Il-karità tiftaħ il-qalb tiegħi għal proxmu. It-talb tiftaħ il-qalb tiegħi għal Alla.
U fis-sawm nitgħallem nieħu ħsieb tiegħi nnifsi. Għax is-sawm tista' tarah bħala tortura jew xi ħaġa tassew spjaċevoli. Imma nistgħu nifhmuh ukoll bħala l-mument fejn aħna induru naqra ma' nfusna u bħal dik is-siġra li bħal da żmien, anzi issa forsi ġiġa tard, ikollok bżonn tiżbora biex imbagħad tagħmel iżjed frott. Hekk ukoll aħna, jkun hemm ċertu elementi li għandna bżonn jew għandhom bżonn żabbra mhux ħażin. Fil-fatt l-ewwel qari jispjegana x'tip ta' sawm għandna bżonn nieħdu ħsieb f'din il-mixja tar-Randan. ċartu qalbkom mhux ilbieskom u erġgħu duru lejn il-mulej Alla tagħkom għaliex hu twajjeb u ħanin. Din hija l-ikbar sawma l-aħwa li jiena nitlaq dak kollu li fixkilni u ndur lejn Alla u niskopri kemm hu twajjeb u ħanin. Jisobbieħ l-ħażen il-mulej, imma l-mulej huwa wkoll taħnina kbira. L-Apostlu missierna fit-tieni qari li smajna llum jagħmel din l-eżortazzjoni, dan l-appell qawwi lil kull wieħed waħda minna. Ħallu lil Alla iħabbibkom miegħu. Kieku niftakru din il-kelma f'dan ir-Randan imqaddes. Li nħallu lil Alla iħabbibna miegħu, jixtieq ħafna li ħaddanna, li għannaqna, li ħabbibna miegħu. X'qed ifixkel din il-laqgħa ta' mħabba? Żgur mhux il-volontà ta' Alla, imma forsi it-toqol ta' riġlejna jew ta' qalbna. Kun ħaġa sabiħa llum f'ras ir-Randan li l-Knisja tissuġġerixxi li nsumu, ġifieri li nieklu ikla waħda, li ma niklux laħam. Dawn huma affarijiet esterni min jaf kemm nagħmluhom għal raġunijiet oħrajn, inkluż ta' saħħa. Imma illum dawn l-affarijiet esterni fakruna li hemm sawm li huwa iżjed radikali. Mhux ejħar pereżempju nsumu minn xi kelma jibsa għal xulxin, jew xi kumment żejjed fuq is-social media. Kieku nagħmlu das-sawm min jaf x'paċi jkun hawn bejnietna fuq il-pjattaformi diġitali li saru ħajja oħra, dinja oħra. Ew mis-sawm minn dak kollu li għamel ħsara lill-ambjent. Ew mis-sawm mir-rabja, mill-ispirtu ta' vendikazzjoni, mill-egoizmu. Dan huwa s-sawm li għamlilna tas-sew ġid. Aħna qegħdin f'din il-Knisja sabiħa dedikata li tnissir bla teba ta' Marija, dan il-kwadru sabiħ ta' Mattija Preti. Bil-qaddisin protetturi kontra l-pesta, kontra il-ħsarat li għadhom magħna. Ejjew nitolbu l-interċessjoni ta' Marija biex anke f'dan ir-Randan bħala pajjiż inkomplu nożżu il-ħajja sa mill-bidu tagħha, sa mit-tnissil. Sal-aħħar punt tagħha, imma wkoll matulek ja ħajja kemm kultant nagħmlu ħsara lil xulxin bit-traskuraġi, bir-rabja, forsi anke frott xi dipendenza li mhux biex qed tkisser lilna, imma anke lil ħaddieħor. Kultant naraw l-effetti ta' droga madwarna li twassal saħansitra għal qtil u ma nifhmux li l-ikbar ħsara qed nagħmluha lilna nfusna f'isem il-libertà. X'libertà hi ħuti dik li tkissrek u tkisser il-ħaddieħor? X'libertà hi? Mentri l-mixja tar-Randan m'għandix issewdilna qalbna, għandha tkun u għandna ngħixuha
bħala il-mixja tal-libertà. Dik li permezz tagħha aħna ninħelsu minn dak kollu li taqalna, niftu qalbna lejn Alla u lejn il-proxmu tagħna. Is-sinjal tal-irmiet li se npoġġu fuq rasna llum huwa sinjal ta' umiltà. Imma huwa wkoll sinjal li il-ħajja tagħna ma tkun sabiħa jekk mogħtija għal fruha għax kollox huwa duħħan. Hemm waħda mit-talbiet fit-tqejjid tal-irmiet li tfakkarna wkoll li aħna maħniex hawn għal dejjem. Mit-trab ġejt u trab terġa' tkun. Imma dan mhijiex biex insewdu qalbna, imma biex forsi l-ħajja li għandna napprezzawha iżjed. Bejn traba u oħra. X'ħajja għażilt? Ta' trab, ta' rmiet, jew xi ħaġa sabiħa. Bejn traba u oħra. U Alla, ħuti jeżiż bl-umiltà kollha nitolbu lill-Alla il-Missier biex isawwab il-milja tal-barka tiegħu fuq dan l-irmiet li sejrin inqedu fuq rasna b'xhieda tandiema. U Alla int ma tridx il-mewt tal-midneb iżda li jindem minn dnubietu. Fit-tiba tiegħek isma' t-talb tagħna u birek dan l-irmiet li sejrin inqedu fuq rasna. Aħna li naħfu li aħna trab u lejn it-trab nerġgħu immorru. Għamel nitolbuk li nitħarġu sewwa fil-ħarsien ta' dan ir-randan imqaddes. Ħalli naqilgħu il-maħfra ta' dnubietna u jseħħilna nsiru bnedmin ġodda skont ix-xbija ta' Kristu ibnek li qam mill-mewt u li għajxu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Nitolbu il-mulej biex jgħinna f'din il-mixja tar-Randan, ħaliftu qalbna leħ fit-talb lejn ħutna fil-karità u nieħdu ħsieb tagħna nfusna bil-misteru kbir tal-kontroll tagħna nfusna tas-sawm. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ejjew nitolbu ħafna l-paċi fid-dinja b'mod speċjali l-paċi fl-Ukrajina. Il-mulej ħarisna mill-flagell tal-gwerra, tal-erda u tal-mewt. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għatina l-grazzja mulej li f'dan ir-Randan insumu mill dak kollu li hu nuqqas ta' mħabba, egoizmu u kattiverja. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għatina l-grazzja din ir-Randan li jieħdu ħsieb tas-sew tal-fqar fostna li ma nagħlqu qatt għajnejna u id-dnejna għall-lajta tal-fqir. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej tatina id-don tas-silenzju li fih nisimgħu l-imħabba tiegħek, il-kelma tiegħek, il-vuċi tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ejjew nitolbu għal-mejtin tagħna b'mod speċjali il-mejtin tal-eżis tagħna. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jidifuqhom. Jistrieħu fis-sliem. Amen. Nitolbu. Nitolbuk mulej tatina l-grazzja li f'dawn iż-żmien qaddis tar-Randan nifmu tassew kemm tħobbna bi Kristu Sidna. Amen. Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Il-qalmu lej minn idejk is-sakrifiċċju għat-tifir u glorja ta' ismu, għat-ġir tagħna u tal-Knisja mqaddsa kollha tiegħu. Solennità kbira mulej se jinofrulek is-sagrifiċċju fil-bidu tar-Randan. Nitolbuk li bemmil tandima momħabba inrażnu fina l-ġibriet ħżiena u nitnattfu minn dnubietna ħalli nitħejjew kix-xixra biex niċċelebraw il-passjoni ta' Kristu ibnek li jgħixu jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħaj il-mulej Alla-tan. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem kullimkien inrodulek ħajr. Bit-takkis ta' ġisimna intrażżan fina id-drawwiet ħżiena. Terfalna ruħna lejn is-sema. Tqawwi fina drawwiet tajba u troddinna ħlas tal-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Bihi faħru l-kobor tiegħek l-anġli, iqimuk id-dominazzjonijiet, jitredu qudiemek is-setat. Il-kol ferħana jfaħruk is-smewwiet mas-serafini u l-qawwiet tas-sema. Flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għoli tas-smewwiet. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-għoli tas-smewwiet. Missier ħanin int li taħkem fuq kull seta, aħna mberkuk bibnek Ġesu Kristu Sidna li ġi fostna f'ismek. U l-kelma li bija l-bnedmin salvaw, lit li inti tagħti lil-midinbin, it-triq li minna jaslinna is-slim tiegħek.
U Alla missier tagħna l-koll meta aħna tbedna minnek, inti reġġajtna għandek Ġesu Kristu ibnek li tajtu għal-mewt biex aħna nitħabbu miegħek u nħobbu lil xulxin. Għalhekk aħna niċċelebraw il-ħbiberija tiegħek li ħejja Kristu għalina nitolbuk biex tqaddis bil-barka tal-Ispirtu tiegħek dawn l-offerti. Aħna qegħdin nagħmlu dak li ordnalna ibnek. U meta wasal biex jagħti ħajtu ħajsalvana, waqt li kien fuq il-mejda ma' l-apostli tiegħu ħafidejh il-ħobs. Radlek il-ħajr birek qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll f'dak il-lejl ħal-kalċi waqt li xandar il-ħnina tiegħek taħli d-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħablu l-mew tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-bjon. Mulej Alla tagħna ibnek ħallilna dan ir-ran ta' mħabtek. Għalhekk aħna qegħdin nagħmlu t-tifkira tal-mewt u l-qawmin tiegħu għall-ħajja. Nofrulek dak li inti stess tajtna, is-sagrifiċċju tal-ħbiberija sħiħa tagħna miegħek. Missier Qaddis nitolbuk, ilqana l-koll ma' ibnek. U b'din it-qarbina li se nagħmlu, għatina li l-Ispirtu Qaddis tiegħek ħajbiet minn fostna kull ma jifridna. U jżommna f'xirka waħda mal-Papa Franġisku, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistoqli, mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton, mal-isfijiet kollha u mal-poplu tiegħek kollu. Għamel li l-Knisja tiegħek tkun għall-bnedmin kollha sinjal ta' għaqda u għajn ta' sliem. Kif ġbartna hawn madwar il-mejda ta' ibnek frabta ta' mħabba mal-Verġni Mqazza Marija u Malla u mal-qaddisin kollha. Hekk jiġbor il-bnedmin ta' kull sura u ta' kull xorta, ta' kull ġens u ta' kull irsien biex jissieħbu fl-imkien faqda sħiħa bejnietom madwar il-mejda tiegħek ta' dejjem f'dinja ġdida fejn tiddi il-milja ta' sliem bi Kristu Sidna. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox l-imkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubitna għal ma naħfru l-minu ħati għalina. La daħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna, il-qawwa u l-glorja dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek. Inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li intrid fiha inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Paċi miegħek Fadlu, grazzi. Grazzi ħafna. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu jkunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja ħelna lina. Ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja ħelna lina. Ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja għatina paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu. Intajt il-ħajja lid-dinja.
dan il-ġisem u d-dem għaddis tiegħek, eħrisni miħtieti kollha u minn kull ħażen. Żommi dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Danu l-ħaruf tal-Alla, danu li neħidnu bit tad-dinja. Ħennin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistgħux tidħol tant is-saqaf tiegħi, iżda jbiss kelma waħda u ruħi tkun il-fejqan. Ġisem u d-dem ta' Kristu Ġesu. Għal-ħajja ta' dejjem.
nitolbu. Għamil mulej l-sagrament li rċivejna ikun ta' għajnuna għalina biex is-sawn tagħna ikun joġbok u jiswilna għal fejqan ta' ruħna bi Kristu Sidna. Amen. Unħaġa sabiħa li matul dan ir-randan imqaddes, mod speċjali fil-jum tal-ġimgħa, jiġifieri l-ġimgħa, aħna niddedikaw mod speċjali għat-talb, għas-sawm u anki għall-karità. U tkun ħaġa sabiħa wkoll li nerġgħu nibdew it-tradizzjoni qaddisa li nqerru mod regolari. Insibu xi ħadd li iħenna lina iżjed mis-soltu, u nitolbu ħafna l-konfessuri. Nitolbu f'dan ir-randan għall-konfessuri li se jqarrulna. Jiena nitlob għall-konfessur tiegħi, mod speċjali, imma kulħadd jitlob għall-konfessur tiegħu biex il-mulej jagħtih il-kliem ispirat u qalb kbira. M'hemmx għalfejn jkun trux, imma jgħinu wkoll kultant. U nitolbu għal min se jipriedka l-eżerċizzi, is-saċerdoti li se jkunu f'diversi ambjenti iwasslu l-kelma ta' Alla. U nitolbu wkoll għal kull wieħed u waħda minna biex din il-mixja tar-randan tkun mixja sabiħa. Ir-randan mhux biex tħossok depressed jew tieħu qata' u ir-randan, le, ir-randan għalmenu fejn ngħixu aħna. Għaliex f'nofs id-dinja tkun ġejja l-ħarifa fir-randan. Imma aħna għalmenu fejn ngħixu aħna ġejja r-rebbija. Ir-randan jissieħeb mar-rebbija tar-ruħ. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox. Il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Roddu ħajr mill-Alla. Naslu fit-tmiem din il-quddiesa fil-bidu tar-randan imqaddes, infakru li llum huwa jum ta' sawm u talb. Għalhekk tajjeb li nofru dan kollu għal dawk kollha li bħalissa għaddejjin minn diversi tbatijiet bħalma huma l-gwerer u diżastri naturali li qed iħallu warahom ħafna tbatija. B'mod speċjali f'dan iż-żmien tar-randan inżommuhom ilkoll fit-talb tagħna. Grazzi tal-li naqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb, nawguralkom ilkoll il-kumplament tal-jum it-tajjeb.